Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Kif toqrob ix-xitwa, in-nanna ma tkun trid toħroġ xejn għax tibża mill-irjieħat. Imma jekk anzjana taqbad l-influenza, iddum aktar biex tgħaddilha? Iktar ma nikbru, iktar ma navvanzaw fl-età, ċertu sistemi jibdew itaffu u l-istess is-sistema immunitarja tibda taffi xi ftit. Allura meta anzjan jew anzjana jaqbadha influenza, tista' iddum iktar tieħu iktar żmien minn xi ħadd iżgħar minnha biex jgħaddilhom. Għalhekk dik kienet l-idea wara li l-anzjani fuq minn 65 sena tibda tingħatalhom it-tilqima b'xejn li ma' żmien imbagħad ġiet iktar fuq il-55 sena. L-ikbar problema tal-influenza però iktar milli għax iddum ma jgħaddilek hija li iktar jista' jkollok komplikazzjonijiet, iktar ma inti tavvanza fl-età, iktar hemm ċans li jistgħu jinqalgħulek komplikazzjonijiet. Is-sintomi tal-irjieħat f'persuna anzjana huma l-istess bħal f'persuni oħra. Tista' titfaċċa s-sola, l-uġigħ fil-griżem u anke d-deni. Apparti l-mediċina, x'tissuġġerixxi li l-anzjani jistgħu jieħdu biex itaffu l-iskumdità tas-sintomi? Ovvjament ħafna drabi meta wieħed ikollu rieħ jirrikorri għand it-tabib u dan itih il-mediċini li hemm bżonn. Però hemm ċertu miżuri li wieħed jista' jieħu biex is-sintomi jittaffulu ma jiggravawlux u biex forsi l-marda ma ddumx daqshekk fit-tul. Pereżempju wieħed jevita li jmur minn temperaturi sħan għal kesħin jew bil-kontra, bil-kisa ħasħun f'daqqa. Allura importanti li jekk ikun ix-xitwa wieħed ikun liebes sew ma joqgħodx f'kurrenti kesħin tal-arja, peress li dawn jistgħu jaffettwawlu it-tul tal-marda. Importanti li niklu sew meta jkun morda bl-influenza, għax jekk wieħed joqgħod ħabba li għandu l-influenza jew ħabba li qed jieħu l-pilloli, joqgħod lura milli jiekol, il-ġisem ħajdum iktar ma jfejjaq lilu nnifsu. Allura importanti li meta nkunu morda wkoll jieklu dieta bilanċjata u nutrijenti wkoll. Jista' jkun hemm każijiet fejn imbagħad jinqalgħu komplikazzjonijiet oħra kawża tal-irjieħat. Il-pneumonja hija waħda minn dawn il-komplikazzjonijiet. Kemm huma komuni dawn il-komplikazzjonijiet fost l-anzjani? Fil-fatt l-influenza jew rieħ iktar mill-rieħ influenza x'rieħ huwa cold. L-influenza hija marda pjuttost serja, jiġifieri meta inti tkun anzjan diġà tista' tkiddek iktar mis-soltu, però komplikazzjonijiet fl-anzjani huma iktar komuni. U għalhekk importanti li wieħed jieħu t-tilqima tal-influenza fi żmien propizju, ġifieri madwar Ottubru u Novembru qabel jiġi l-istaġun tal-influenza. Komplikazzjonijiet l-iktar komuni fl-anzjani huma li jew tinżel fil-pulmun infection, allura jkollhom jidħlu l-isptar. Ovvjament l-influenza fl-anzjani tista' tirriżulta li dawn joqogħdu d-dar u ma jibdewx joħorġu u kultant tispiċċa li wara li għaddilhom xorta jaqgħu f'dik id-drawa li ma joħorġux mid-dar, allura tajjeb li wieħed jilqala bil-mezzi li jew fil-komunità permezz tat-tilqima u li nieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji. Illum saret ukoll komuni li l-anzjani jieħdu t-tilqima tal-influenza. It-tilqima tal-influenza kontra xiex tipproteġi? Kontra l-irjieħat jew kontra l-virus tal-influenza? It-tilqima tal-influenza tilqalek kontra l-virus tal-influenza, ma tilqax kontra l-irjieħat,
għax l-irjaħat huma kkawżati minn viruses kompletament differenti minn tal-influenza. Għalhekk inti rieħ meta jkollok rieħ ikollok forsi daqsxejn flissjoni, forsi ftit uġieħ ta' ma ħafna drabi ma tantx ikollok deni, jekk ikollok deni ikollok ftit deni. Mentri l-influenza tattakka iktar bil-qawwi, ikollok iktar deni, ikollok uġieħ ma' kollimkien, ikollok l-influenza, ikollok flissjoni wkoll qawwija, però it-tilqima tal-influenza ma tilqalekx għall-irjaħat, tilqalek għall-influenza. Tikka aktar dwar saħtek. Il-faqar jista' jwassal biex il-persuna tiżviluppa problemi mentali u emozzjonali, bir-riżultat li l-persuna tibda turi sintomi ta' dimensja. Ir-riċerkaturi sabu li hemm assoċjazzjoni bejn problemi mentali, qatt, nuqqas ta' finanzi u ambjenti degradanti. Dan jotla aktar għal meta l-persuna involuta tkun il-persuna responsabbli li ġġib il-flus id-dar, għax il-persuna tibda tħoss li qed tfalli fil-konfront tal-familjari tagħha. B'hekk importanti li jittieħdu miżuri li jgħinu lil dawn in-nies, mhux biss b'mod ekonomiku, iżda wkoll b'għajnuna psikoloġika. Tikka aktar dwar saħtek nhar it-Tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.